Dalodu ninsabu fir-Rabat. Iżda b'kontrast ma' dak li jkun hawn is-soltu illum warajja għandi l-baħ. Bitriq imneżża minn kull armar, għall-bibien tal-Knisja magħluqa das li kieku llum huwa jum fost il-ġimgħa bħall-oħrajn. Diversi rabtin sebħu b'dispjaċir f'dak li kellu jkun jum ta' ċelebrazzjoni għalihom. Dieqa kbira kemm lili u l-partitarju kollha tista' tara hawnhekk kwiet assolut kieku bħalissa ġej il-kapitlu mill-imdina ħnibdew il-ċelebrazzjoni fil-Knisja imma llum baħ. Dik tfisser ħafna. Aħna hawnhekk kif tgħaddi San Giuseppe. Mill-ġimgħa l-kbira għalina spiċċa kollox għaddew il-festi. Aħna hawnhekk dik qiegħed hawn. San Giuseppe qiegħed f'qalbna aħna. San Giuseppe imrobbijin hawn aħna kollha imrobbijin kemm hawn. Kollha imrobbijin hawn b'dil-biċċa bil-fors San Giuseppe aħna. Din is-sena r-rabtin kienu se jiċċelebraw anniversarju importanti, tant li kienu ilhom sena jippreparaw għalih. Għad is-sena fimni kellna ċentenarju, hija ta' 150 sena. Kellna bħala għaqda tan-nar xi ħaġa iżjed mis-snin ta' qabel. Għandi dispjaċir kbir għas-sena xogħol sfrattat f'sekonda. Uħud ħallew it-twieq imżejna minkejja li ċelebrazzjonijiet ma sarux. Iltqajna wkoll ma' persuni li għalihom din kienet se tkun l-ewwel festa tagħhom bħala residenti ir-Rabat. Resistejt biex tkun lesta d-dar bħal speċi u niġu ngħixu hawnhekk u niċċelebraw il-festa minn hawn. Bħal speċi ħana di xi ħaġa speċjali għalina tgħaddi l-vara minn hawn u l-Marċi jgħaddi minn hawn. Dispjaċir kbir hu. L-ewwel nett għalkemm dispjaċir li ma ġejniex noqogħdu li tħassret il-festa hu. Per esempio, li l-Marċ ta' sija hija l-ħaġa iktar beautiful, precious that we have. Issa we'll have to just wait for 2021, definitely. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.